It-turist li jżur pajjiżna fuq cruise liner jagħmel dan għal ftit sigħat. Iżda dawn il-ftit sigħat jaf ifissru toma tajba biżżejjed biex l-individwu jażel Malta qalb tagħla itwal. Għaldaqstant, iż-żieda fin-numri ta' passiġġieri li ġew Malta fuq cruise liner tista' tfisser ukoll reklami kbar għal pajjiżna. Tkellem dwar dan Stephen Xwiereb, il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port, waqt żjara li jagħmel fil-post il-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit Lewis. Palma tafu il-cruise passengers ma jingħaddux mal-numru tal-statistika tal-turisti li jiġu normalment blajru, però dawn huma turisti tagħna, ġifieri jekk aħna ntuhom esperjenza tajba bħala pajjiż, u għalhekk jiena semmejt ukoll li ma jiddependix mis-servizz li nagħtu aħna biss, jiddependi mis-servizz li jagħtu tal-karozzini, tat-taxis, l-aġenti, ġifieri l-esperjenza tajba li wieħed iħalli fuq dat-turisti dawn ħajmorru lura pajjiżhom jgħidu kemm kellhom esperjenza sabiħa Malta u jirriżulta minn statistika u minn surveys li nagħmlu aħna li ħafna minnhom juru xewqa li jerġgħu jiġu Malta. Lil Xwiereb u l-ħaddiema tal-Valletta Cruise Port, il-Ministru tat-Turiżmu qalilhom li l-industrija tal-cruise liners hija parti importanti mill-istrateġija turistika f'pajjiżna. U żjara tiegħu fil-jum li matulu ħarġu riżultati pożittivi dwar is-settur kienet ċieda ta' dan. U dan huwa rekord assolut għall-industrija. Ċertament ikun hemm ħafna pjanar, inkunu qed naraw il-movimenti li qed jiġru fil-Mediterran, inkunu qed naraw x'l-aħjar xogħol irridu nattiraw, ġifieri dan huwa xogħol ta' preparazzjoni illi jagħmel il-Gvern mal-Valletta Cruise Port dal-każ u kien għalhekk li bħala Ministru ħassejt li llum meta ħarġet l-istatistika mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika illi għalqet is-sena ħassejt li kelli niġi u nirringrazzja l-ħaddiema tal-Valletta Cruise Port. Il-ħidma li wettaq il-Gvern mal-privat bħalma huwa l-Valletta Cruise Port ma taqafx hawn. Il-Ministru Zammit Lewis qal li għall-2016 il-Gvern qed jimmira għal riżultati ferm aħjar u l-għanu li l-passiġġieri jitilgħu għal 700,000. Biex dan iseħħ hemm maħsuba diversi proġetti. Għandna l-isfida ta' proġett infrastrutturali iktar fil-port tagħna, illi naraw il-port tant sabiħ tagħna ikun moni biktar faċilitajiet ħalli nkunu nistgħu nilqgħu iktar cruise liners salt. Għandna l-isfida ukoll tal-home porting, illi nġibu iktar cruise liners illi jibdew u jispiċċaw il-cruise tagħhom minn Malta bil-benefiċċju li ovvjament għandek tal-cruise and stay li turist ġi għal cruise liner però ġi biex joqgħod f'pajjiżna wkoll.